L-ispiżeriji li jkunu skedati li jiftħu l-ħadd filgħodu bdew jiftħu wkoll wara nofsinhar. Dan se jiġri anki f'festi pubbliċi biex il-pubbliku jkollu għażla ta' spiżeriji madwar il-pajjiż minn fejn jista' jixtri l-mediċina f'każ ta' bżonn. F'kummenti ma' One News, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn spjega li wara xhur ta' diskussjonijiet kull nhar ta' Ħadd u festi pubbliċi diversi spiżeriji madwar il-pajjiż se jiftħu wkoll wara nofsinhar, wara li jkunu diġà fettħu bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar. Millum bdew jiftħu wkoll wara nofsinhar bejn l-4 u 7 ta' filgħaxija, għandna madwar 20 spiżerija mqasmin f'Malta u f'Għawdex biex bekk il-klijenti li kollhom bżonn xi mediċini anke tkun nofsinhar jistgħu jinqdew. Irrid nirringrazzja lill-ispiżjar u l-ħaddiema ta' dawn l-ispiżeriji li meta aħna l-ħadd wara nofsinhar ħafna minnha nkunu qed nistrieħu mal-familja tagħna li kienu qegħdin jagħmlu dan is-servizz professjonali tant utli fil-komunitajiet madwar Malta u Għawdex. Barra waħda mill-ispiżeriji fiż-Żejtun li kienet fost tal-ewwel li bdiet tagħti s-servizz lill-pubbliku il-ħadd wara nofsinhar, tkellimna ma' diversi persuni li kienu għadhom kif xtraw il-mediċini. Aħjar, ħafna aħjar, għal idan diġi titfaj għalek xi ħaġa le, aħjar, kum detaw, tista' jaħdik. Mela, mnalla kienu huma għax għandi l-mara ma tiflax u dejt mal-ewwel. Dak li jkunu jkun joqsu xi ħaġa. Jiena lija sibta tajba ħafna. Tajjeb, għax tinqeda flaxija u kollu. Mhux tajjeb, ma żgur, għalina aħjar għax inkunu nfittxu u nsibu. Dan il-pass li kien ilu mistenni sar possibbli wara xhur ta' diskussjonijiet mal-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji u l-Kamra tal-Ispiżjara li fehmu l-importanza ta' dan is-servizz għan-nies. Da ħajfisser mhux biss aktar konvenjenza għall-klijenti, imma anke dawk il-pazjenti li kollhom bżonn jibdew xi mediċina l-ħadd wara nofsinhar, issa jkun jistgħu jagħmlu hekk minflok kollhom qogħdu jistennew sa tnejn. Li ovvjament da jfisser kura aħjar anke għall-pazjenti tagħna.